Garanzija. Dan il-budget ikkonferma għal darb'oħra kemm dan il-gvern huwa garanzija għal familji u għan negozji tagħna. Madwarna, madwar l-Ewropa, madwar id-dinja hemm ekonomiji li qegħdin jistaġnaw. Il-gvernijiet irossu ċinturin. U aħna hawnhekk ġewwa Malta bl-aqwa budget fl-istorja ta' pajjiżna. Kien b'dan il-mod ċaru skiet li l-Prim Ministru Robert Abela ddeskriva il-budget għas-sena d-dieħla li tressaq mill-Ministru għall-Finanzi it-tnejn flaxja fil-Parlament. Il-Prim Ministru wkoll ta' kuntest preċiż ta' fliema żmien ġie ppreżentat dan il-budget hawn spjega li quddiem id-diversi inċertezzi li qed jiffaċċjaw pajjiżhom madwar id-dinja kollha fejn sansittra spiċċaw tkissru u għotru pajjiżna bil-maqlub qed ikun spalla u għajnuna għall poplu Malti Wawċi. Hawn irrefera wkoll għad diversi miżuri li ġew ippreżentati din is-sena, miżuri estiżi imtejbin kif ukoll għajnuniet ġodda li se jgawdu minnhom diversi familji. Fost oħrajn semma kif għal sena oħra issaħħu il-pensjonijiet u Children's Allowance. Irrefera wkoll għaż-żiediet fl-istipendi li se jfissru 6 miljun euro aktar fil-but tal-istudenti. Semma wkoll diversi proġetti ambizzjużi kemm f'Malta kif ukoll f'Għawdex. Irrefera partikolarment għall-akbar tax cut fl-istorja li għadda kemm tħabbret fejn anka ta' xenarju ta' kemm se tkun qed tibbenefika familja fejn żewġ ġenituri jaħdmu. L-istess familja se tgawdi sena oħra mir-roħs ieħor fit-taxxa li ammonta l 3,150 euro. Fis-sena ta' wara l-effett ta' din it-tax cut se jkompli jkun aktar b'saħħtu. U fit-tielet sena jiġifieri fl-2028 din il-familja middle class għall-ewwel darba fl-istorja mhix se tkun qiegħda tħallas ċenteżmu wieħed ta' taxxa. L-akbar budget fl-istorja ta' pajjiżna sar anke fi sfond ta' ekonomija b'saħħitha u reżiljenti. Dan ban biex ikun hemm futur aktar b'saħħtu għal ulied pajjiżna. Iva, l-aqwa budget fl-istorja ta' pajjiżna biex inkomplu nsaħħu lill-familji u lin-negozji tagħna ħalli jkollna ekonomija b'saħħitha u futur dejjem aktar b'saħħtu għal uliedna. L-istess konferenza fil-Belġ ta' Kastilja ġiet indirizzata wkoll mid-Deputat Prim Ministru Ian Borg li rrimarka kif Gvern Laburista qed jifhem dejjem aktar l-isfidi tal-komunitajiet f'pajjiżna u kien għalhekk li offra dan il-budget li fi kliemu u lodda biex ikompli jitkabbar il-ġid f'pajjiżna. Dr. Borg tem jgħid li dan il-budget u konferma tal-garanzija li jagħti Gvern Laburista. Min-naħa tiegħu il-Ministru għall-Finanzi Clyde Caruana għamel referenza wkoll għal bidla fil-ħsieb ta' kif wieħed iħares lejn il-budget 2026. Spjega li l-attitudni inbidlet minn waħda ta' biża' fejn mhux darba jew tnejn li l-poplu spiċċa b'xi berem nieħer għal waħda li kulħadd jara mill-liema miżura jew qotja se jkun qed jibbenefika minnha. Il-Ministru tem jgħid li dak li tħabbar mill-Gvern Malti u l-akbar għajnuna li se jirċievi xi poplu minn kull pajjiż fl-Ewropa.